F'inqas minn 24 siegħa, żewġ irġiel tilfu ħajjithom bil-mutur fi triq il-Kosta. Aħbar traġika li ġabet ir-reazzjoni tal-Maniġer Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-Sigurtà fit-Toroq, is-Sur Pier Vella, li ddeskriva din ir-realtà bħala waħda dieqa filwaqt li sostna li jeħtieġ li s-sewwieqa jibżgħu aktar għal ħajjithom. Tifina l-ewwel reazzjoni tiegħi ta' dieqa u dwejja. Il-fatt li tlifna żewġ sewwieqa ifisser li hemm familji ħbieb li naħseb jiena mhux dal-ġranet imma perjodu ta' żmien ħajkunu dispjaċuti li tilfu l xi ħadd li huwa għażiż għalihom. U naħseb jiena dak l-ewwel messaġġ irridu noħorġu li meta tintilef ħajja ta' persuna, speċjalment ta' ċirkostanzi mingħajr ma trid tħoss għalihom għax tħoss għalihom anke ma tkunx tafhom. Jiġifieri naħseb jiena dik l-ewwel reazzjoni u naħseb l-ewwel kumment l-importanti li dak kollha li nisimgħuna inwassluh għax hemm bżonn li l-ħajja nibżgħu iktar għaliha żgur. Imwiet li qajmu d-diskussjoni jew din it-triq u f'toroq oħra sinonimi mal-inċident ta' traffiku għandhomx jiġu installati speed cameras. Is-Sur Vella poġġa ir-responsabilità tas-sewwieqa bħala l-ewwel priorità filwaqt li sostna li f'dawn it-tip ta' toroq jeħtieġ li tiżdied is-sorveljanza. Min għandu l-fakultà li isma' forsi jkun hemm iktar biex għandek sorveljanza f'dat tip ta' toroq. Għax qegħdin forsi sa ċertu punt bħalissa rajna inċidenti li involvew persuna waħda. Imma jekk ħajkollok terza persuna, forsi jekk kellha ħarsqat dil-vettura ħabtet ma' vettura oħra u forsi ħajtlaqat xi ħadd innoċentement iċ-ċirkostanza ħajkunu ħafnar. Biss ħanerġa' ngħid, importanti li nkunu nafu l-limitazzjonijiet tagħna għax ma jfissirx li jien għandi vettura, mutur jew karozza kapaċi mur intellaq biha. Bil-Kunsill Malti għas-Sigurtà fit-Toroq jemmen li l-speed cameras mhumiex u m'għandhomx ikunu l-unika soluzzjoni. Milla ta' speed cameras wieħed ikun naqra kawt fuqha għax speed camera li għandna eżistenti hawn Malta għandek just a point reference. Idealment ikollok jew variable speed cameras li ġifieri jħoddlok average f'kull, imma ħanerġa' ngħid l-enforcement huwa tajjeb biex tiġi minnha. Is-Sur Vella stqar li ma jaqbilx li f'toroq bħal triq il-Kosta għandu jibqa' jkun hemm fotografi fit-tmiem il-ġimgħa li jieħdu ritratt tas-sewwieqa tal-muturi dan għax fi kliemu is-sewwieqa jafu jżidu l-veloċità. Ħanajdek mingħajr ma trid jekk taf li ħajħodlok ritratt ħanipprova ritratt ħajġini sabiħu, jiġifieri xi ftit ta' biss naqra limit jista' jkun ukoll, biss ħanerġa' ngħid jiġifieri għalija m'għandniex nippubblikaw dat tip ta' ritratti. U għatem jgħid li it-trakkaf ta' qali li l-Gvern qed jaħdem biex ma tibqax biss pjan iżda ssir realtà għandha twassal biex id-dilettant tal-muturi u tal-karozzi ikollhom post sigur fejn jipprattikaw id-delizzju tagħhom. Il-problem ħadd issolva żgur. Aħna rridu nħarsu li aħna bħala Kunsill nħarsu trek mill-att holistiku. Xej min għandu ta' tip ta' vetturi mill-att muturi jew karozzi għal-inqas ħajkollu a safe environment u l-iktar ħaġa li hemm importanti hija li ħajkollhom l-opportunità jaraw il-limitazzjonijiet tagħhom u l-limitazzjonijiet tal-vettura jew kellha mutur tagħhom. Ġifieri ħajkollhom a proper professional coaching.